Fi stqarrija l-MUMN fakret li kienet diġà ħarġet direttivi lill-membri tagħha dwar l-ambulanzi difettużi fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Mosta u fl-emerġenza tal-isptar, fejn kien hemm ambulanzi bla arja kondizzjonata u oħrajn li qed joħorġu fit-triq saħansitra b'sirena illi ma taħdimx. Dan fil-waqt li din il-flotta ta' ambulanzi tant tinsab fi stat ħażin li issa spiċċat dipendenti fuq ambulanzi oħra li jinkrew minn kumpaniji privati. L-ambulanzi privati qegħdin jinstaqu minn xufiera bla esperjenza u li mhumiex imħarġa, filwaqt li dawn l-ambulanzi wkoll għandhom bżonn manutenzjoni. L-MUMN qalet li l-inkwiet tagħha dwar dan kollu kien ikkonfermat b'dak li seħħ fil-Gudja l-4 filgħodu. L-4 filgħodu xufier ta' ambulanza mikrija illi marret fuq il-post tal-inċident li seħħ waqt il-festa tal-Gudja ħabbat fit-triqtu lura lejn l-isptar. Għalkemm għamel ħsara kbira lir-rota u r-rim huwa baqa' sejjer filwaqt li l-infermiera kienu qegħdin jikkuraw il-pazjent fuq wara. L-MUMN qalet li minkejja li saret ħsara kbira lill-vettura, il-kuntrattur privat sempliċement kien ser jibdel ir-rim u t-tajer u jerġa' jpoġġi l-ambulanza fit-triq mingħajr ebda kontrolli biex wieħed jara jekk il-vettura hijiex tajba biex tintuża. Fl-istess waqt ambulanza oħra li ntbatet il-Gudja l-bieraħ waslet siegħa u nofs wara li ntalbet minħabba li l-ambulanza propja li kienet sejra għal midrub u li kienet minn tal-Kiri waqfet bi ħsara u kellha tinstab ambulanza oħra. L-MUMN qalet li hija informata li x-xuffiera tal-ambulanzi mikrija qed jiġu ngaġġati permezz ta' avviż fuq Facebook. Il-Union sostniet li huma ilhom ħafna jitolbu laqat mal-Ministeru tas-Saħħa sabiex jiddiskutu x'kumpens jingħata jekk infermiera jweġġaw waqt li jkunu abbord l-ambulanzi, iżda l-Ministeru qatt ma rid jitkellem. Fid-dawl ta' dan kollu, l-MUMN tat direttiva ġdida, dik li biex tkun salvagwardjata is-saħħa tal-infermiera u l-pazjenti, l-infermiera membri tagħha m'għandhomx jaċċettaw li jitilgħu fuq ambulanzi mikrija jew li jinstaqu minn xufiera provduti mill-kuntratturi. Il-Union appellat lill-membri tagħha biex jinfurmawha mal-ewwel jekk isibu xi tfixkil meta jkunu qegħdin jimxu ma' din id-direttiva. Żiedet ukoll li mhux qed teskludi li tagħti direttivi oħra.